Erba Libjani nżammu arrestati brabta 20 miljun euro ħasil ta' flus wara li s-sibt filgħaxija tresqu l-qorti quddiem il-Maġistrat Natasha Galja Xiberras, akkużati fost oħrajn b'reati ta' evażjoni ta' taxxa, assoċjazzjoni kriminali u ħasil ta' flus. L-ewwel żewġ akkużati li tresqu kienu Hesham Zayed ta' 45 sena minn Tripli u residenti l-Ħamrun u Essam Mohammed Edernawi ta' 48 sena li joqgħod is-swieqi. Filwaqt li huma wieġbu mhux ħatja fil-qorti l-Ispettur Keith Malan spjega li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija bdew f'Mejju tal-2020 meta rċevew rapport li grupp ta' Libjani b'ċittadinanza Maltija kienu qed jgħaddu mill-ajruport mijiet tal-eluf ta' euro. Dan filwaqt li l-investigazzjonijiet kixfu li kienet qed issir importazzjoni ta' karozzi lussużi mir-Renju Unit. U qal ukoll li l-Pulizija kellhom aktar informazzjoni li l-akkużati kellhom sistema li jitrasferixxu l-flus mingħajr ma tkun involuta sistema ta' bank u kien hawn li ħareġ mandat ta' arrest. Huma ġew arrestati s-sibt u tresqu l-qorti b'urġenza. Maġistrat laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni għall-ordni tal-ifriżar tal-assi tal-akkużati illi ma ġietx oġġezzjonata mill-avukat difensuri. Iż-żewġ akkużati nżammu arrestati wara li ma saritx talba għal sin mill-arrest. Wara tressaq Kamel Ramadan Ali Hidan ta' 41 sena li qod ħażabbar u l-inżamm arrestat wara illi ġimix li bl-involviment tiegħu f'dan il-każ. Fil-qorti ntqal illi l-akkużat kien il-persuna li joħroġ il-flus minn Malta Turkija ingħad illi kien joħroġ fiżikament u ħafna drabi kien jiddikjarahom f'isem Zayed jew il-kumpanija Drink Eat Limited. Anke Khaled Bailey, Libjan ta' 48 sena li qod il-Gżira nżamm arrestat għalkemm wieġeb mhux ħati.